Il-Partit Nazzjonalista huwa kommess li joħloq lokalitajiet aktar sikuri fil-waqt li jkollna familji tranquilli fid-djarhom u irħal tagħhom. Kien dan is-sentiment espress f'konferenza tal-aħbarijiet indirizzata mix-Shadow Ministers Darin Karabot, Albert Buttigieg u Paula Mifsud Bonnici, flimkien mas-sindku tal-lokalità tas-Swieqi Noel Muscat. Bid-deputat Darin Karabot jispjega li l-lokalità tas-Swieqi rażżida ta' serq mid-djar residenzjali u kien għalhekk li l-Partit Nazzjonalista ħass il-bżonn li jindirizza din il-problema li dejjem qed tiżdied. Darin Karabot tenna li minkejja żieda fir-reati hawn diversi lokalitajiet li għadhom bassa magħluqa u għalhekk Gvern ġdid Nazzjonalista jassigura li l-lokalitajiet ta' pajjiżna ikunu sikuri. Gvern Nazzjonalista mhux kwistjoni li inti tfaqqa subajk u tiftaħ l-assess, però b'investiment u biħsieb u b'allokazzjoni ta' riżorsi. Irridu naraw iva li f'pajjiżna kull raħal, kull belt ikollu l-assa illi tkun miftuħa sabiex ikun hemm l-aċċess għal residenti. Residenti li jmorru fil-viċin sabiex jagħmlu r-rapport u mhux biss li inti taf li fil-qalba tar-raħal tiegħek għandek iva preżenza ta' qassa miftuħa sabiex ikollok is-serħan tal-moħħ is-sigurtà. Min-naħa tiegħu Albert Buttigieg elenka l-fatt li huwa dritt tal-bniedem li jgawdi l-proprjetà tiegħu u jgawdi lill-familja tiegħu b'ċertu serenità. Serenità illi tinkiser meta wieħed jiġi misruq f'daru stess. Huwa proprju għalhekk illi spjega li l-familja ħaqhom din it-tranquillità għaliex meta din tinkiser ikun hemm ħafna riperkussjonijiet fosthom anke psikoloġiċi. Il-persuni li jsofru propju minn serq fil-ħajja tagħhom imbagħad kważi jimbraw id-djar li jkunu tant investew fihom, id-djar li jkunu tant għexu fihom. Allura irdu nifhmu il-bżonn il-ħtieġa tas-sigurtà għall-familji tagħna. Il-familji tagħna jistħoqilhom mhux biss igawdu l-proprjetà tagħhom tal-ġebel, imma għandhom ukoll id-dritt li jgawdu il-familja tagħhom fil-kwiet mingħajr ħafna ansjetà. Paula Mifsud Bonnici elenkat il-fatt li għandna eluf ta' anzjani li jgħixu waħedhom f'pajjiżna u għaldaqstant dawn għandhom ikunu protetti għaliex ma għandhomx ikunu misruqa jew saħansitra attakkati. Fejn spjegat li għandna gvern laburista li lanqas qed jilħaq il-miri illi jagħmel huwa stess fl-istrateġija tiegħu brabta mal-anzjani. Qed naraw li dan il-gvern qiegħed jfalli il għaliex mhuwiex qed jagħti din il-garanzija. Qiegħed jfalli wkoll il għaliex anka waħda mill-miri hija li wkoll jipprovdi shelters għal matul il-lejl ukoll għall-anzjani tagħna. Sfortunatament dan il-gvern qatel dan il-prinċipju ta' night shelters ġewwa pajjiżna. Min-naħa tiegħu is-sindku ta' Swieqi Noel Muscat spjega li s-serq fil-lokalità ta' Swieqi hija tiżid u għalhekk il-Kunsill Lokali b'maġġoranza nazzjonalista qed jaħdem viċin ħafna tal-Pulizija. Bil-Kunsill anke jirrakkomanda mezzi moderni biex il-lokalitajiet tagħna ikunu aktar sikuri. Kif rajna il-ħallelin issa bidlu anka l-istil ta' kif jisirqu, il-ħinijiet u l-metodu ta' kif jisirqu, allura rridu nilqgħu għalihom tul il-ġurnata kollha. Llum hawn mezzi moderni bħal kameras sofistikati li aħna nemmnu li l-Istat għandu jinvesti fihom flimkien mal-kunsilli u f'puntijiet strateġiċi tal-lokalità, kull lokalità ovvjament, jiġu mwaħlin dawn il-kameras li bihom nistgħu nkunu naraw aħjar x'qed jiġri fil-lokalità. Xejn Riolo għal Net News.